Fil-waqt li sejħed biex jidħlu fis-seħħ proċeduri ta' verifikazzjonijiet ta' sigurtà li hemm bżonn, il-Membru Parlamentari Ewropea Roberta Metsola qalet li tfal li jkunu waħedhom li ħarbu mill-gwerer u mill-faqar għandhom bżonn min jieħu ħsiebhom u mhux gwardjani tal-ħabs. Jien kbur hija li jien Maltija u Demokratika Kristjana, jien ukoll ma nistħix ngħid li jien politikant ta' favur il-ħajja. Jien nitkellem għal dawk li jkunu għadhom ma twildux u nitkellem ukoll favur dawk it-tfal li jkunu qed jaħarbu mill-gwerer u l-ġuħ fis-Sirja. Ma jixirqilhom xejn anqas, sempliċiment għaliex twieldu x'imkien ieħor, qalet Metsola. Qalet dan waqt diskors fis-sessjoni plenarja tal-Parlament Ewropew fi Brussell li kienet iffukata fuq il-protezzjoni ta' tfal immigranti li jkunu waħedhom. Tfal li jkunu waħedhom għandhom bżonn playpens u mhux wires imxewkin, għandhom bżonn uffiċjali li jipproteġġu d-drittijiet tagħhom, rispett, kotba u aċċess għall-edukazzjoni, qalet Roberta Metsola. Kienet qed titkellem f'isem il-grupp tal-Partit Popolari Ewropew fejn hi l-koordinatriċi fil-Kumitat għall-Ġustizzja u l-Intern. Roberta Metsola sostniet li fil-waqt li għandu jkun hemm il-proċeduri neċessarji u li jingħalqu kull lakuni, l-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea għandhom l-obbligu legali li jipproteġu l-itfal. L-MP tal-Partit Nazzjonalista qalet li ħafna minn dawk it-tfal li jitpoġġew fuq dgħajsa mill-ġenituri tagħhom li jkunu jafu r-riski u dawk li jagħmluha xorta. Għax l-għazla kienet bejn nar u ilma, bejn ċertezza u tama, din ma kienet għazla xejn. Kif nieħdu ħsieb dawn it-tfal se juri s-saħħa għandna fl-istil tagħna bħala Ewropej, ma nistgħux inħallu nies li jimmanipulaw din it-tema spiċċa żmien tal-politiċi populisti.